Jorgen Fenek talab maħfra presidenzjali għal qtil ta' Daphne Caruana Galizia, raġel innoċenti ma jitlobx maħfra għal qtil. Din kienet ir-risposta toħ Daphne Caruana Galizia Corinne Vella war li permezz dikjerazzjoni laħwa Alfredo George De Giorgio qed jisqu lil middleman fl-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia, Melvin Tewma, qatt ma kien semma magħhom lil Jorgen Fenek, iżda dejjem semma persuna li kienet prominenti fil-gvern. Naħwa reġgħu ikkonfermaw li persuni bħall-ex ministri Chris Cardona u Carmelo Abela kienu involuti f'attivitajiet kriminali. Apparti minn hekk l-aħwa De Giorgio qalu li Vincent Muscat, magħruf bħala il-Koħħu, l-istqarrijiet li għamel dwarhom kienu sempliċement gidba wara l-oħra u ma qalu wkoll li qatt ma rċevew flus mant l-imprenditur Jorgen Fenek għall-ebda raġuni. F'din id-dikjerazzjoni sostnew li Melvin Tewma biddel il-verżjoni tal-istorja u ingħata proklama għal aktar minn każ wieħed. Dan fil-waqt li meta huma għaddew informazzjoni importanti, relevanti u veritira lill-pulizija dwar każijiet jaħarqu, l-awtoritajiet ma ħadu l-ebda passi. Huma qalu li kemm Vince Muscat kif ukoll Melvin Tewma ammettew l-involviment tagħhom fil-każ ta' Caruana Galizia, però iż-żewġ verżjonijiet tal-fatti li huma taw lill-awtoritajiet ma jaqblux. L-aħwa De Giorgio aċċennaw li qed jistennew l-awtoritajiet jagħmlu ġustizzja ma' kulħadd. Intant fir-risposta tagħha Daphne Caruana Galizia qalet ukoll li waqt il-kumpilazzjoni tal-provi intwera li Jorgen Fenek kienet jgħaddi l-flus il-familja De Giorgio permezz tal-middleman Melvin Tewma li jammetta l-involviment tiegħu fil-qtil. Sa dan it-tant Tewma xehed taħt ġurament li qatt ma semma isem Fenek lill-aħwa De Giorgio. Id-dikjerazzjoni ġiet iffirmata mill-avukat Noel Bianco.